nafu xwejja ħfin, ruxxan, taraħ taħsbu Ingliż, mustaċċi bojot, ibillhom fit-te. U erba' xelini ċekċku fil-but tal-qmis, Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza, għajnih moħbijin taħt il-beritta tal-pizz, jitkellem jajjatu lill-oraj ma jifhimx, għax min waħda mtarrax fi żmienu kien ma' servizz. Tiflaġ kejk najja ftit dejja, ngħidlek din storja tal-baħrin. Tiflaġ kejk not ftit dejja, taf għaliex ma bqajniex magħhom. Ejja u intik xelin. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza u għaddil tas-siġra bil-palju irawaħ il-frisk. Min fuq dal-bank sabu jmexxu l-pajjiż u ta' ftit kliem jitbissem ma jitkellimx wisq. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza ħdejjina kont nieqaf wara l-iskola kuljum. Jirsaq li jerfani u jpoġġini ħdejh u ommi tinkweta tistaqsi fejn qiegħda nkun. Tiflaġ kejk najja ftit dejja, ngħidlek din storja ta' Katrin. Tiflaġ kejk not ftit dejja, taf li sal-aħħar konna għadna maħbubin. Ejja u intik xelin. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza, nafu xwejja ħfin, ruxxan, taraħ taħsbu Ingliż, mustaċċi bojot, ibillhom fit-te. U erba' xelini ċekċku fil-but tal-qmis, ju fost l-oħrajn fil-bank tal-pjazza, rajtu li Giuseppi jitlewmu huma u diħlin. Minn dakinhar Giuseppe ma rġajt rajtu qatt, ma ħallini nħoss li stejjer sbieħ tal-baħrin tiegħu ta' Katrin. Dakinhar mort id-dar fil-ħin, imma mingħajr xelin. Corazon! Hello. Mwa! Jajdu Corazon. ilek ħafna ma ħanajdilek hi. Ek, daw il-kanzunetti, l-għanet tajt spinta il-mużika Maltija. Bis-serjeta, u daw il-kanzunetti il-vuċi tijak ek. Sabi ħawis, li tismaħħom u tismaħħom u tismaħħom. Grazzi, x'komplimenta. Vera, Grazzi. jina nismaħħom kemm il-darba u di xelin eħe, kanzunetta partikolari. Għadha mill-ġodda di, eh? Toġobni ħafna l-lejla bxejn. Ġifiri, ek, għandek ħafna. Għandek gosti ftit partikolari. mela. Ek, naqa Mhux bħal sentimentali. tal-massa. Le, naqa iktar Soltu jsemmu li sentimentali. fid-dar tan-nanna, li toġobhom fid-dar tan-nanna. L-iktar. Iktar naqrek jien. ċet tagħmel bħalissa? Bħalissa qed naħdem bħala notar. Bdejt il-professjoni. Sew, qed intfajt naqra mhux Tajjeb. ħażin fiha. Qed nagħmel ħafna mużika, qed nipprepara l-kunċert li jmiss fil-11 ta' Lulju fi Pjazza Teatru Rjal. Da ħajkun kunċert kbir bil-mużika tiegħi bil-Malti wkoll, bil-band, eċċetera. U t-television dejjem jibqa' ġo qalbi imma issa Mhux hekk. m'għandix programm madni imma Imma aħna ħanarawk żgur anke waqt siftek b'aktar kanzunetti l qudiem m'għandix dubju. Ekku. Imma jkolli nsaqsik s-sajf għalik, tippreferih mix-xitwa jew inħobbu ħafna s-sajf. Ix-xitwa nħobba għaliex inkun aktar produttiva. Nibda naħdem aktar fix-xitwa fil-verità. Imma s-sajf inħobbu għaliex kollox ikun aktar relax daw Malta speċjalment. Nistgħu ndumu ftit aktar fit-tard, ġurnata twila. U
U nħu pjaċir ingawdiħu kol, ġifiri personali. Isfelek joġbok? Ma tantx. Le, dak le, u l-heat wave le, affarijiet l-oħra. Fimni, ma tantx joġbuni, ma jkollok toqgħod u nippreferi mill-kesħa ta' jannar. Le, Kolli nażel nippreferi sħana mill-kesħa. Iktar tara nies, iktar hekk, iktar. Ekku, kulħadd kollu burda taħjar fis-sajf għalkemm jiżlaw l-iktar malajr. Sinjuri Corazon, ringrazzjafna li kienet magħna. Ibqa' miegħi ħalli ngħaddu għall-aħbarijiet għaliex wara l-aħbarijiet ħaniltaqgħu ma' ħafna aktar personalitajiet, ħanitkellmu rigward il-lajjiet u l-gideb. Xi tgħidli fuq il-lajjiet u l-gideb? Affarijiet koroħ. Affarijiet koroħ ħafna. Taħseb li għamlu mal-gossip hekk malaj jew vizzju? Naħseb kien hemm xi ħadd li darba qal meta inti titkellem fuq in-nies huwa sinjali li inti m'għandekx ħajja interessanti għaliex min jitkellem fuq in-nies ifisser li moħħu f'ħadd ieħor. Min għandu ħajja interessanti u minnu kuntent bħajtu jitkellem dwar l-ideat, dwar x'beħsibu jagħmel, jitkellem dwar x'ispiraħ fil-ħajja u jsib is-sabiħ f'ħadd ieħor aktar milli jaqla n-negattiv. Kumment tajjeb u f'waqtu ħammorru l-aħbarijiet mela bqgħu magħna x'tal-waqt ħaniltaqgħu ma' personatajiet, il-lajjiet u l-gideb u ħafna kurzitajiet li ma kontux tafu dwarhom. Dan kollu wara l-aħbarijiet ibqgħu magħna.